U biex nifmu minn fejn ġejja l-insulazzjoni fid-dar, irridu mmorru lura fiż-żminijiet ta' qabel Kristu. L-Eġizzjani u anke l-Vikingi skoprew li it-tajn iżhom mill-post kiesaħ. L-Eġizzjani bnew id-djar tagħhom mit-tajn fil-waqt li l-Vikingi imxew pass għaliex bnew bl-injam imma kaħlu bit-tajn. Il-Griġi kienu anke waslu sal-asbestos. Dan il-materjal li f'ċertu pajjiżi għadu jintuża kienu jfittxuh għax ma jaqbadx bin-nar. Fiż-żmien il-Medjuwevu, id-djar kienu mibnija minn ġebel u saqaf għalih, normalment tal-injam. Biex jimlew dan l-ispazju, kienu jużaw xi tapiti u tappizzerija mal-ħitan. Waqt ir-Rivoluzzjoni Industrijali, l-asbestos kien għadu popolari, u biex jissaħan il-bini beda jintuża l-fwar li kien jiġri fil-pajpijiet. Fit-tletinijat daħal il-fiberglass meta riċerkatur li jismu Dave Kleist prova jikrea l-ewwel darba vacuum seal bejn żewġ tipi ta' ħġieġ. Kien hemm li l-arja bi pressjoni għolja, jisa tananti, iffurmat dawn il-fibri żgħar. U minn hekk kulħadd beda jwaħħal il-fiberglass, apparti li jibnu xi dajsa minnu wkoll. Bejn il-ħamsinijat u s-sebgħinijat, waqt li Freddy kienet ikanta għal dejjem, daħal l-insulazzjoni bit-cellulose li tiġi taħlita ta' gazzetti, kartun, tiben, ċana u tajjar. Din tista' tgħid li kienet l-ewwel tip ta' materjal ta' insulazzjoni. Tgħid kemm inħarqu djar. Għax din malajr kienet taqbad, però bil-mod il-mod bdew jiżviluppaw għal fire retardant. Fit-tmeninijat tfaċċa il-polyurethane, spray foam. U b'dan il-foam l-insulazzjoni saret ħafna aktar faċli tapplika. Kien jespandi. U allura kien jirnexxilu jasal sa kull rokna li kellha bżonn titatta. Il-ħażin li bil-fors trid tapplikah fuq xi ħaġa biex iżhom, illum hawn diversi modi ta' kif tista' tinsula d-dar tiegħek u f'dan il-programm se naraw li huma.